Dan hu 22 Ħadd ta' matul is-sena u l-qari tal-lum ukoll dwar il-ġijiet. Spiss ma jogħġbunix ir-regoli għax nippreferu nagħmlu li rridu aħna. Ma rridux min jgħidilna x'għandna nagħmlu. Imma r-regoli inħobbuhom ukoll għax jipproteġu lil persuni u l-affarijiet. Ngħidu aħna biex tilab logħba trid ir-regoli. Ma jkunx sew jekk kulħadd jagħmel li jrid, ikun impossibbli nilagħbu flimkien hekk. Fl-ewwel qari, Alla jagħti lil-Lut liġijiet permezz ta' Mosè. Dawn ir-regoli jipproteġu lil ruħna mid-dnub u jżommuna f'relazzjoni tajba ma' Alla. It-tieni qari minn ġagbu wkoll jitkellem fuq il-kelma ta' Alla li l-liġi li taġel lil ħajjitna. Ġagbu jikteb li l-liġi għandha tiġi mħawla fina biex insalvaw ruħna. Hemm bżonn li l-kelma ta' Alla issir parti minna. Ntolbu l-għajna ta' Alla f'dan u nqattu il-ħin naqraw il-kelma tiegħu fil-Bibja. Il-qaddisin għandhom il-liġi ta' Alla fihom u ħadd m'għandu għalfejn jisfurzahom biex jimxu mal-kelma ta' Alla. Aħna rridu nkun qaddisin, ma rridux li l-liġi tkun sempliċement xi ħaġa li aħna mġelin nimxu magħha, hi xi ħaġa li rridu nimxu magħha u li nħobbu nimxu magħha għax tqarribna lejn Alla. Imma xi kultant issib min jagħmel regoli li mhumiex bħal liġi ta' Alla. Fil-Vanġelu, il-kittiba u l-Fariżej jistaqsu lil Ġesu dwar il-liġi. Ġesu jgħidilhom intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħadnu t-tradizzjoni tal-bnedmin. Qed jgħidilhom li hemm wisq regoli u drawwiet li fil-verità ifixkluhom milli jħobbu lil Alla u lil xulxin. Ngħidu aħna u aktar importanti naħarbu ir-reba u l-gideb u lejra milli ma niklux ċertu ikel. Irridu niżguraw ruħna li nobdu l-aktar liġi importanti li Ġesu jgħidilna li dik li nħobbu lil Alla b'qalbna, moħħna u bruħna kollha. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!